Nhar is-Sibt 29 ta' April ser ikun qed jirritorna l-Festival Internazzjonali tan-Nar fil-Gżira Awċija propju fil-lokalità tan-Nadur. Għal din il-festa piroteknika mistennija jipparteċipaw 12 il-Kamra tan-Nar Awċija li huma Għaqda Żgħażagħ La Stella, Għaqda tan-Nar San George Martri, Vamp Organizations, Għaqda Festa Għajn Tuta ta' Kerċem, Kumitat Festa tal-Madonna ta' Grazzja, Għaqda Piroteknika 10 ta' Deċembru, Għaqda tan-Nar Kerċem, Għaqda tan-Nar 20 ta' Lulju, Soċjetà Filarmonika Leone, Kumitat San Giuseppe Qala, Għaqda tan-Nar 29 ta' Ġunju u 15 ta' August Fireworks Factory. Dawn id-dettalji tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri fil-preżenza tat-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija. Il-Ministru Clayton Bartolo rimarka kif dan il-Festival Internazzjonali jkompli jsaħħaħ il-kompetittività ta' pajjiżna fid-dinja turistika. Dan kollu ser ikun qed ikompli jibni fuq l-investiment illi qegħdin nagħmlu sabiex nippromovu lil-Għawdex bħala destinazzjoni unika fil-Gżejjer Maltin. L-antana jibqa' dak illi t-turisti li ġu f'pajjiżna jkollhom dejjem iżjed x'jaraw. U għal din is-sena wkoll għandna wkoll xejn inqas minn 700 esebitur internazzjonali li qegħdin hawn Malta propju għall-International Fireworks Symposium. Minnaħat jew il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri irrimarka l-importanza ta' dawn it-tip ta' festivals sa' Gżira Awċija u għatem jgħid li ħares l-qoddim għal aktar ħidma fis-settur turistiku sabiex aktar viżitaturi jażlu lill-Għawdex bħala id-destinazzjoni tagħhom. Fih propju ser jieħdu sehem xejn anqas minn 12 il-Kamra tan-Nar minn madwar Għawdex fejn ser nkunu qegħdin intellaw spettaklu mill-isbaħ mhux biss għar-residenti tagħna iżda dawk kollha li ser ikunu qegħdin jażlu lill-Għawdex bħala d-destinazzjoni tagħhom tul dan il-perjodu li ġew għal daqstant. Inkomplu nħarsu l-qoddim għal aktar turizmu b'saħħtu lejn il-Gżejjer tagħna kif ukoll b'mod partikolari lejn il-Gżira ta' Għawdex.